In-negozjant Jorgen Fenech wieġeb bosta drabi li ma jiftakarx meta mistoqsi wieġeb dwar allegazzjonijiet li għamel fil-konfront tal-kap tal-iskwadra tal-omiċidji l-Ispettur Keith Arnaud. Fenech qed jallega li Arnaud kien qed jgħaddi informazzjoni lil Keith Schembri u li talbu pjaċir. Fenech qed jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, hekk kif huwa suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Quddiem l-imħallef Lawrence Mintoff każ li fetaħ kontra l-Ispettur Arnaud, Fenech qal li Schembri kien jgħidlu l-informazzjoni dwar il-qtil ta' Caruana Galizia kien jagħtilu l-Ispettur Arnaud. Iżda Fenech ma eskludix li din l-informazzjoni Schembri kien iġiba minn briefings li kienu kun hemm Kastilja. Fenech qal li huwa kien qed ikollu informazzjoni kontinwa dwar l-investigazzjonijiet tal-Pulizija. Qal li kien jaf dwar l-arrest tal-eżekuturi fl-2017 u li Vince Muscat il-Koħħu u l-avukat tiegħu Arthur Azzoppardi kienu qegħdin jitkellmu mal-Pulizija. Jorgen Fenech qal li fil-bidu ta' din is-sena Schembri qallu lill-Pulizija tissegwi mill-viċin lil Melvin Toma minħabba każijiet relatati mal-finanzi tiegħu. Allega wkoll li kien qallu li kellu jsir rejt fuq Toma dwar affarijiet relatati ma' flus. Fenech qal li qatt maltaqa' ma' Arnaud u li Schembri kien jgħidlu li għandu relazzjoni mill-qrib mal-Ispettur. Qal li ġieli kien ikun ma' Schembri u dan kien jgħidlu li batlu Arnaud, iżda qal li ma jafx kien il-kontenut tal-messaġġi. Dwar l-allegazzjoni li Schembri sab impjieg lil mara tal-Ispettur Arnaud, Fenech qal li ma jiftakarx il-kliem eżatt li qallu Schembri. Fi stqarrija, Infrastructure Malta kienet iddikjarat li l-mara tal-Ispettur ingħatat impjieg wara proċess u għażla pubblika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.